Ija mel-ħabta, bidi jgħod li over mel, għamel-ħabta l-brand, mx taħseb kikun inkludu r-raġel, mx taħseb u ma jirrifitax għalix u jħobb, u mux bisa xuħobb, minn dejjem istapportjani f'da xogħol. Ġifieri anke meta qabad miegħi kont għandin immodella u kont għandin ħusem f'competitions, ġifieri dejjem kien jew pjaċir. Malli rani nibbildja dan ix-xogħol emmen aktar fija għaliex qabel kien jgħidlina kont nħu kors ta' dwifer, nħu kors namel il-kejkiet, jina nħob namel ħafna affarijiet. U kien jgħid li furja, ħanaraw daċċar ma ġiex ħataqbad. U meta qbad bis-social media kien qalli, ħanaraw kemm ħaddu. Ma kienet tider li hija xi ħaġa li vera nħobb jien. Però jgħinni ħafna fix-xogħol. Forsi vera, ftit xurilu kien jidher ħafna. Però issa sab xogħol u ġveri għandu xogħol naqra stampenjat minn li kellu qabel, allura ovvjament ma jkunx jgħini ħafna behind the phone, għaliex jgħini ħafna kajmur iġbor li pick-ups ċertu affarijiet, jgħini ħafna fl-admin li huwa importanti ħafna. Però fatt li għandek 3 tfal. Jgħini fit-tisir, jiena demek ngħidlu. Jekk issajjar li kuljum. Entni ħafna, għaxi ma nafx insajjar mel. U ġieħta ras kbira fil-ħot. Ma nafx insajjar, naf insajjar. Fimtek. Imma li t-tfali ħasġu mill-iskola jdu. Erġajna.